L-Assoċjazzjoni ta' min iħaddem l-MBA ippreżentat il-proposti tagħha ta' qabel il-budget li fi kliema huma kruċjali għal benefiċċju tal-pajjiż li wkoll jinkludu żieda fl-età tal-irtirar waqt li jiddaħħlu miżuri fiskali biex inqas persuni jażlu li jirtiraw qabel il-waqt. Fil-preżentazzjoni tal-proposti tagħha l-MBA spjegat li dawn huma maqsumin fuq 11-il taqsima, b'enfasi partikolari fuq ix-xogħol. Ma dan l-assoċjazzjoni talbet biex il-Gvern ikopri l-ispejjeż fost l-oħrajn ta' xi ġimgħat mill-lif tal-maternità, tal-mart u anke fejn jitlu penali f'sitwazzjonijiet meta kumpaniji kbar ma jħadwux iżjed minn 2% ta' persuni b'diżabilità kif tesiġi l-liġi. Fil-proposti tagħha l-Assoċjazzjoni ta' min ħaddem it-trattat ukoll l-ekonomija fejn qalet li l-pajjiż għandu jiffoka fuq direzzjonijiet iżjed b'saħħithom u bidliet ekonomiċi li jwasslu l-ekonomija biex tipproduċi aktar b'valur għoli u b'mod sostenibbli. L-MBA laqat l-aħbar li tal-Prim Ministru Robert Abela jiġifieri li fil-budget li jmiss se jkompli jsostni l-klassi medja f'pajjiżna partikolarment bit-tnaqqis tat-taxxi. Fl-istess konferenza ntqal kif mill-indikazzjonijiet u taħdidiet li kellha mal-Gvern, l-Assoċjazzjoni informata li l-aġġustament tal-olli tal-ħajja jew il-kola kif inhu magħruf se jkun bejn 5 euro u 6 euro għas-sena li ġejja. L-MBA tkellmet ukoll dwar il-qasam agrikolu u suġġeriet li l-Gvern jalloka aktar riżorsi ħalli jissalvagwardja il-prodott lokali. Il-proposti tal-MBA ġew ippreżentati lill-midja għall-għada li kellha laqgħa mal-Prim Ministru fil-Berġa ta' Kastilja bħala parti mill-laqgħat ta' konsultazzjoni ta' qabel il-budget. Hawn il-Prim Ministru qal li l-Gvern qed jirrevedi l-politika tal-immigrazzjoni biex din tkun aktar adattata għal realtajiet u l-bżonnijiet tal-preżent u l-futur, inkluż f'ċerti setturi tax-xogħol. Fil-fatt id-Direttur Ġenerali tal-MBA Kevin Borch qal li l-Gvern laqa rakkomandazzjonijiet tagħhom għal strateġija fuq il-qasam marittimu kif ikkonfermat anke mill-Ministru konċernat, imma mhux biss. Kenna meeting tajjeb ħafna ta' kważi satej, mhux biss mal-Prim Ministru, però ma' diversi membri tal-Kabinett u konsulenti tal-Prim Ministru tal-Gvern. Il-Gvern samana għandna ċertu proposti li fil-fatt tiġala agħhom fosthom li tingħata l-għajnuna għall-iskejjel privati minħabba il-collective agreement il-ġdid ta' teachers biex ikunu jistgħu wkoll huma jerfgħu ċertu piżijiet mingħajr ma jgħaddu dawk il-piżijiet fuq il-parents.